Fejn tajb il-ħlewa ta' tfal żgħar. Illum saru jifmu daqs il-kbar li tikkorreġi sar ħażin għax illum it-tort jieħdu l-miskin. Tgħid jekk twiddeb ta' fid-dur kontrik, tgħid se jaħsbu ħażin fik, tgħid jekk tanqu jakkużawk b'abbuż, tgħid għalfejn kulħadd sar ribelluż. Fejn marru tfal żgħar innoċenti u tant ħelwin, l-inbit sar ħal kulħadd jaħseb ħażin. Għamilna żball li nsemmu biss id-drittijiet min qal ninsew id-dmirijiet. Kemm trid tkun attent xi tgħid bl-eżatt, għax jgħidulek antikwat li qed maqdar flok tkun kostruttiv. Min iżomm irridni sar kattiv. Fejn marru tfal żgħar innoċenti u tant ħelwin, l-inbit sar ħal kulħadd jaħseb ħażin. Għamilna żball li nsemmu biss id-drittijiet min qal ninsew id-dmirijiet. Kif ser nurik li tiegħek jien nixtieq il-ġid, trobbija tajba jien nagħtik irrid. Bit tal-ħadid nitilfek u dil-qalb għajjiet, ibsa tassew li trabbi l-lum l-uliet. Fejn marru tfal żgħar innoċenti u tant ħelwin, l-inbit sar ħal bil-fors taħseb ħażin. Għamilna żball li trabbi sar ikkumplikat, qabel ma bdiet tfullithom ġa spiċċat jekk kellhom Grazzi, Emmek.